Se jiġu installati 4 kamras ta' sigurtà f'żoni differenti tal-Belt Valletta bilan li jitnaqqas l-użu fir-rimi tal-iskart ma' dawn se jkomplu jiżdiedu fi żmien li ġej fil-Belt Kapitali stess, dan wara li numru ta' lokalitajiet mad-dawra tal-port fejn hemm l-akbar densità tal-popolazzjoni diġà twaħħlu mal-50 kamra simili bħala sorveljanza kontra illegalitajiet simili. Dan tħabbaret konferenza l-aħbarijiet bit-tema inwettqu flimkien mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafaċifelli. Is-Sindku tal-Belt Valletta Alfred Zammit spjega kif il-Kunsill Lokali ibbenefika minn skema ta' 6,000 euro mir-Reġjun Port u qal li dawn il-kamra se jiġu installati fiż-żoni fejn l-aktar ilmenti. Maġġoranza ta' residenti tal-Belt kienu qegħdin jobdu għadhom jobdu tajjeb u jikkoperaw ħafna. Imma r-residenti stess informawna li anke tiġu minn barra l-Belt jarmu l-Boros il-Belt. U allura aħna iddeċidejna flimkien mar-Reġjun u l-iskema hija tajba ħafna illi ninstallaw kameras dawk il-hot areas biex ngħidlek fejn in-nies kienu qed jitfgħu il-boros l-ewwel nett tal-indafa. It-tieni biex ma naħallux il-borża tidher ajsor għal jiem sħaħ u t-tielet għaliex apparti aħna li ngħixu fil-Belt, il-Belt Valletta qed tattira numru kbir ta' turisti u hija reklama l-Malta. Intqal ukoll kif dawn il-kamras tas-sigurtà se jkunu issolverjati mill-Aġenzija Lesa. Preżenti wkoll kien hemm il-President tar-Reġjun Port Paul Farrugia li qal li fil-lokalitajiet involuti ġew installati madwar 50 kamra tas-sigurtà għal dan il-għan. Is-Segretarju Parlamentari Zerafaċifelli sostniet li dan il-proġett qed jikkumplimenta l-iskeda nazzjonali tal-ġbir tal-iskart, sistema li daħlet fis-seħħ is-sena l-oħra. Isostniet kif permezz dan il-proġett il-lokalitajiet ta' pajjiżna se jkunu aktar notfa waqt li se jiġi miġġieled l-abbuż. Inkomplu bl-inizjattivi edukattivi imma issa inkomplu wkoll billi naraw min verament qiegħed iħammeġ u qiegħed jikser il-liġi u jitfa' l-imbarazz nistgħu ngħidu hekk tiegħu barra fit-triq.